ġib publikata l ewwel darba fl-1985. Il-ktib Rempuċu f'belt il-ġobon mill-pinna ta' Zara. Min għad basar li aktar minn 20 sena wara ktib tfal bil-Malti se jispicċa fuq il lizar ta' ċinema. Dan kollu grazzi għal-inizjattiva li ħadu zoġ zazah li kellom xolma li xtaqu jwetqu. ħaġa li ġabet sodisfazzjon tal-autur in-nifsu. Għamlu xoħal ta' ħafna naħseb u għatridi u koll u teknikament inħoss il luwa film bħal mamdor naraw ġifiri minn produzzjonijiet gbar. Dawn t isuma zew zazax, għet jamlu xuma, mux biss l-animazzjoni, għamlu anke l-screenplay, għax ta' finti meta minn kti bħajsir film tritum bat tamlu ħalajdu reċta ħalli l il-kelma. Zara spiega li l-avventuri ta' Rempuċu jiseħħu f'ambjent tipiku Malti, jħoss li dan l-element sew fil-film. Għad gostilli l animaturi il-dizinatur, tawkas l-ambient ħafna, ġifrinti, ħatar l-ħitan ta' sejjieħ, ħatar l-bajtar ta' xewk, ħatar l-ambient li ħana imdorrin biħ. Għax ħana naraw il-films ta' barra. Kullu films interessanti naturalment. Imma d-dem b'ambient illi ma' nafuħx. Nafuħ biss mill kodba u mill-films. Imma għatmarajni ħemmissuħ. Da' jsekun ambient naturali malti. Min fl-axar jimmar il ħatoma ta' xjafriq Rempucu dan qed jintwera qabel ċertu films oħlenin fisswali ta' cinema maltin, en biex iktar il-qoddim isir film ta' Rempucu. Trevor Zara jistqar li tkun ħarra sabiħa kiku kodba ta' u turi fi fil ir irrelevant il-ġeneru. Fil-kas ta' Rempucu Zara jemmen li j-opportunita biex it għarbu lejn il-kodba l-ewwel nettir naħseb iva x'illum it-tfal imdorrin ħafna b'dawn il-video games, computer games bit-tablet blendroid il-ħun kollu jilagħbu ġifieri id-dinja hija kellu ma jimpurtax. Allura t-tfal jirrelataw ħafna ma' stampa illi qed tiċċaqlaq mhux ta' ktib. Imma jista' jkun kif qed il illi meta jaraw fuq il-liżar u mbagħad tiġri l-inna l-kbar ġveru naraw film u mbagħad ngħidu naqra l-ktib. Għaliex il-ktib jgħidlek xi ħaġa differenti ċertament li bosta abditom nostalġija għall-avventuri ta' Rempuċu f'Belt il-ġabon. Attrajtu ġurdin bis seq fil-ponta ta' mnijħru, fit-tarf ta' dembu, u fi xfar udreħ, li kikun ziltu sawit peprina fl-eqqati għannar u tħaltu fil-bejta ta' t ħarruba l-kbira, kontu s-sibu ġurdin sewa sew bħal dan, li msejken Rempuċu. Mux biss, izda bil-kasħa mustaċċiħi id l Il-bellu tas s-sufti u sarlu donnu lan-zit. Mux tabxen li taddi kien taddi min u d kondem ti sumu gerger u jisħet li x kolla kifra ta' xitwa